Nifsi Martin Wawxin. Jiena Dirjan. Daħluni fil-pantomima wkoll biex ilaqqawni ma' kontrija. Il-problemi ma joqsux, ma jien kontenti. Intom ejjew ħatarawx qed ngħid. Fit-Teatru tal-Oratorju Don Bosco nhar l-14 ta' Diċembru fis-7:30. Għal-pantomima Aladdin fost Lawċin. Narawkom. Aladdin fost Lawċin, il-pantomima għal-familja kollha ġewwa it-Teatru tal-Oratorju Don Bosco Għawdex fl-14 ta' Diċembru fis-7:30 ta' filgħaxija. Ejja, għax int ħaqqek tgawdi serata mal-familja kollha. Mela bbukkja online fuq is-sajt tal-Oratorju Don Bosco. Narawkom!